Il-kap tal-Partit Popolari Ewropew, l-IPP, Manfred Weber, konferma li l-priorità għall-partit tiegħu hija li jerbħu l-gwerra kontra r-Russja. Dan meta ġie mistoqsi minn ġurnalista ta' One News barra d-Dar Ċentrali dwar il-ksur tal-liġi tal-finanzjament tal-partiti mill-Partit Nazzjonalista. Fil-fatt, kemm ilu Bernard Grech kap, il-Partit Nazzjonalista għadu ma ressaq l-ebda rapport tal-kontijiet finanzjarji u rapport tad-donazzjonijiet li jdaħħal tas-sena sħiħa. Dan anke minkejja 5 ittri ta' twissija li l-Partit Nazzjonalista rċieva mingħand il-Kummissjoni Elettorali li lilha huwa obbligat biex jissottometti tali rapporti. Imma fid-dawl ta' dan, il-kap tal-EPP tenna li din mhijiex priorità għaliex irid jiffoka fuq affarijiet oħra. The PN part of your EPP do not disclose donations as required by the party financing law. Do you condemn this violation? Do you find it acceptable, given your frequent emphasis on the importance of the rule of law? We want to focus now on the concerns of people in winning a war against Russia. Dan minkejja li sfaċċatament, il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech qed jikser il-liġi u normalment il-kap tal-EPP ikun minn ta' quddiem li jisħaq fuq l-istat ta' dritt. Sa dan it-tant Dr. Grech kompla bl-istess litanija dwar din l-istess materja għaliex meta ġie mistoqsi bl-Ingliż dwar dan biex anke jifhem x'qed jingħati il-kap tal-EPP, Dr. Grech iddeċieda li jirrispondi bil-Malti u qal li l-awditur għaddej bix-xogħol u meta xi darba jlesti jkunu jistgħu jissottomettu ir-rapport. Dak li diġà ippreżentajna issa lill-awditur, l-awditur allura mbagħad ikompli jikkonkludi x-xogħol tiegħu għaliex anke kif diġà informajtkom kiteb il-Kummissjoni biex jinformhom illi issa ovvjament ix-xogħol tiegħu kif jiġi konkluż ikun konkluż ukoll dak kollu illi hemm bżonn.